Il-Maratona ġbir ta' fondi hija attività li ġib flimkien il-familja Laburista biex f'sensa għaqda naħdmu flimkien ħalli l-Partit Laburista jkompli jissaħħaħ għal ġid tal-pajjiż. Dan kien il-messaġġ tad-Deputat Laburista Dr. Roberta Bela f'ġurnata importanti għall Partit Laburista li fiha jiltaqa' man-nies, il-qalb ta' dan il-partit. Nixtieq nirringrazzja lil ħafna u ħafna volontiera li jgħinu u jagħtu l-kontribut sħiħ tagħhom fil-maratona ta' ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista. Il-partit għandu ħafna u ħafna nies validi, illi flimkien irridu nibqgħu naħdmu fl-interess tal-partit u tal-pajjiż faqda waħda. Dr. Bela qal li fil-waqt li l-oppożizzjoni hija maqsuma u bla idejat, il-Partit Laburista huwa maqut, mimli enerġija ta' żgħażagħ u vibranti u wara l-11 ta' Jannar hekk se jibqa'. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.